Valletta wieġbu għal-rebħa li kisbu Balzan nhar is-Sibt meta fil-partita tal-ħadd elbu l-Hibernians nejbu wieħed biex bekk reġgħu jinsabu punt taħt l-istess leaders Balzan. Valletta marru fil-vantaġġ fil-25 minuta meta Pena Beltre irċiva passaġġ intelligenti fl-ispazju u krossja mill-ewwel lejn Santiago Malano li bxut fil-baxxa dal-ballun mit-taħt idejn Andrew Hogg. Il-Beltin irdupjaw man nofsi għalop kien free kick ta' Miguel Alba lej Santiago Malano li qatan nofs bal-belt proza jkun prontu jixħed ġewwa mill-viċin. Hibs irnexxielhom jitlu fil-logħba qabel tmiem l-ewwel taqsima meta minn cross ta' Jackson Lima is-sostitut Jurgen De Gabriele b'opportuniżmu għeleb lil Henry Bonello b'xut mill-ewwel. Dan il-gowl bidel l-andament tal-partita fit-tieni taqsima hekk kif minkejja li Valletta baqa' waħjar il-pressjoni bdiet tagħmel tagħha f'ċertu mumenti tal-logħba b'ħibs jippruvaw ikunu perikolużi f'indeċiżjonijiet Beltin. Fil-fatt ħibs setgħu ġabu draw fil-91 minuta meta Jurgen De Gabriele laqat il-wieqfa wara li kien żmarkat fuq in-naħa l-eminija biex bekk l-iskor intemm 2-1 favur Valletta.